Il-Prim Ministru Robert Abela iddeċida li jibqa' jinsisti bl-emenda fil-liġi f'dak li għandu x'jaqsam it-terminazzjoni ta' tqala minkejja l-appelli tal-pubbliku u bost esperti fosthom il-President Emeritus Marie-Louise Colera Preca, 44 għaqda fosthom il-Kamra tal-Ispiżjara, l-Caritas u l-għaqda ta' persuni b'diżabilità kif ukoll 80 espert mediku. Robert Abela baqa' jistina rasu biex kif ġiet deskritta din l-emenda mill-esperti f'dan il-qasam iddaħħal l-abort f'pajjiżna mill-bib ta' wara minkejja li m'għandux mandat sabiex jagħmel dan. Dan kif l-emenda fil-liġi proposta mill-Gvern tal-Labor li kollox qed jindika li se jibqa' dej biha minkejja l-appelli tal-esperti hi li terminazzjoni ta' tqala tista' sseħħ la darba l-ħajja tal-om tkun f'periklu u li din kulħadd jaqbel fuqha għax hija prassi li diġà teżisti jew jekk saħħet-l-om tkun fil-periklu. Din hija l-parti tal-emenda li bost qed jisqu qed tiftaħ tieqa l-abort kif qed jitqies bħala diskors magħmul b'mod vag. Il-tlieta filgħaxija fil-Parlament Robert Abela attakka lil Partit Nazzjonalista għax qed taqbel mal-esperti li qed jitkarbulu biex jemenda l-emenda fil-liġi u li qed jinsistu li huwa jrid idaħħal abort f'pajjiżna. Fil-waqt li kompla bl-attakki tiegħu fejn attakka lill-akademiċi u attakka saħansitra lil Net News għal xi kwota professur fil-Fakultà tal-Liġi li tkellem fuq ġurnal indipendenti ta' The Malta Independent sempliċement għaliex huwa wieħed mill-ħafna illi ma jaqbilx ma' din l-emenda.